28 ta' Diċembru il-Qaddisin Innoċenti Martri. Fit-tieni kapitlu tal-Evanġelju skont San Mattew insibu li malli s-Sultan Erodi l-Kbir li taħtu twiled Ġesu għaraf li kien ġie ingannat mill-Magi xel brabja kbira u minnu fih ordna il-massakru ta' tfal subien ta' taħt is-sentej f'Betlem u fl-inħawi ta' madwar u ibbaża il-kalkoli tiegħu fuq id-dati li kien ġabar minn fom il-Magi. Il-maġġoranza tal-kummentaturi jgħidu li n-numru ta' tfal innoċenti martri ma kienx jgħod iżjed minn 25. Din il-festa insibuha tiġi ċċelebrata fil-Knisja sa mis-seklu 5 u mis-seklu 6 l quddiem il-jum tal-festa sar it-28 ta' Diċembru. Dawn il-vittmi innoċenti huma meqjuma bħala martri, iżda mhux bħala martri ordinarji. Huma mhux biss mietu għal Kristu, iżda minflok Kristu. Dan li ġej huwa qari mid-diskorsi tal-Isqof San Quod Vultius bit-titlu Għadhom anqas jafu jitkellmu u diġà qegħdin jistqarru l-Kristu. Twilet it-tifel tarbija ċkejkna li hu s-Sultan il-Kbir. Il-kewba waslet il-Magi ħdejh mill-bogħod u ġew jaduraw lil dak li għalkemm mindud f'maxtura iżda jsaltan fuq is-smewiet u fuq l-art. Il-Magi xandru t-twelid tas-Sultan u Erodi tħawwat. Ried joqtlu biex ma jitlifx is-saltna. Kieku emmen fih kien jista' jserraħ rasu mis-saltna tiegħu tal-art u kien isaltan għal dejjem fil-ħajja l-oħra. Għaliex beżżetek Erodi l-aħbar tat-twelid tas-Sultan u ma ġiex biex ikeċċi lilek imma biex jeleb lix-xitan. Int ma fimt xejn minn dan u għalhekk tħawwatt u rejt il-qilla tiegħek biex teqret lil dak il-wieħed li fittixt sirt aħdar u qtil dawk it-trabi kollha. Ebda ħniena ma ħassejt għall-ommijiet u l-missirijiet jibku u jolfqu minħabba l-qtil ta' wliedhom anqas at-trabi tagħhom iwersqu jixeru. Fnejt il-ħajja ta' tfal għax il-biża' fnielek qalbek. Min għalik se tgħix ħajja twila jekk il-ħsieb tiegħek iseħħ int li rid teqret lill-istess ħajja. Kemmu kbir id-don tal-grazzja, x'merti kellhom it-trabi biex jaqalgħu grazzja ta' rebħa bħal din. Għadhom ma jafux jitkellmu u ġa qegħdin jistqarru l-Kristu. Għadhom bla ħira li jxejru jdejhom jitqabdu u ġa qegħdin ixejru il-palma tar-rebħa. U xi ngħidu illum għall-eluf ta' trabi li jinqatlu bl-abort? Forsi dawn mhumiex it-trabi innoċenti ta' żminijietna? U int għaqlija biżżejjed biex tkun minn ta' quddiem li titkellem favur il-ħajja sa mit-tnissil tagħha fil-ġuf għax taf li t-tarbija m'għandix vuċi ħlief tiegħek? Titlob biex jitwaqqaf l-abort u ma jiġix introdott f'pajjiżna? Tgħin u tagħti s-sapport tiegħek lill-fundazzjonijiet favur il-ħajja li jaħdmu ma' nisa b'diffikultà fit-tqala u problemi oħra li jistgħu jkunu ta' theddida kemm għall-omm kif ukoll għat-tarbija? Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, f'dan il-jum it-trabi innoċenti martri xandru t-tifħir tiegħek mhux bil-kliem iżda bil-mewt tagħhom. Għamel li l-fidi li nistqarru f'homna nuruha wkoll fl-imġiba ta' ħajjitna. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.